Tlestew ix-xogħlijiet fil-Park tal-Absi, proġett b'viżjoni u ħidma ta' Kunsill Lokali tas-Siġġiewi immexxi mill-Partit Nazzjonalista. F'kumment lil dan l-istazzjon il-Minority Leader tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit fakret li dan huwa proġett li kien ġie ppjanat u nbeda fl-amministrazzjoni preċedenti, meta l-Kunsill kien applika għal fondi tar-Reġjun Nofsinhar illi jammontaw għal 18,000 euro. Il-park jinkludi żona ta' rikreazzjoni bil-bankijiet kif ukoll monument artistiku illi kien applikaw ġab fondi għalih Kunsill Lokali tas-Siġġiewi immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Ftit tal-jiem il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista attendew għal żjara mill-Ministru Ian Borċ f'dan il-post. Minkejja li dan kien proġett li sar fuq inizjattiva u ħidma ta' kunsill immexxi mill-Partit Nazzjonalista, is-Sindku Kirsten Sand kien avża xi kunsilliera tal-Partit Laburista għal dik iż-żjara ġurnata qabel, iżda kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista kienu ġew informati nofsija biss qabel iż-żjara. Nuqqas ta' inklużjoni li dwarha inġibdet l-attenzjoni f'diversi laqgħat tal-Kunsill Lokali fl-aħħar xhur.